Ta' età żgħira kienet ħoxna u tombol. Tkanta u iddoq 4 strumenti mużikali. Kantat ma' Claudio Baglioni, Max Gazzè u Gigi D'Alessio. Uħud mill-fans tagħha għamlu tatu ta' ira. Annabel tibqa' waħda mill-iżjed persuni l-influenzata f'ħajjitha. 12 punt ieħor u kienet tirbaħ il-Eurovision. Malta, 10 points. Malta, 12 points. Jina vera li Maltija. Ira Losco. Malta, 10 points. Malta, 12 points. Malta, 10 points. Malta, 12 points. Malta, 10 points. Malta. Malta, 10 points. And finally, 12 points goes to Malta. Malta. 27 ta' Mejju 2002 fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Jena naħseb illi l-airport taħluqa qatt mara nies f'okkażjonijiet simili daqs kemm la dikinhar. Ira Losco tasal mill-Estonja. Għada kif irrappreżentat lil Malta fil-Eurovision Song Contest u waslet fit-tieni post. Ġibna l-ewwel tieni post tal-Malta u naħseb l-iktar post viċin għax konna 12 punt il-bot mill-Liverpool Contest dikinhar. Ma pretendejx dik il-folla kollha, però għenet ħafna wkoll l-ewwel darba nista' ngħid li l-medja kollha PBS, Net Television, dak iż-żmien Super One, inaqdu kollha fi trasmissjoni diretta anka mal-wasla, ġifieri xi ħaġa li ma jidhirlix li qatt saret iktar għall-inqas b'rabta mal-Eurovision. Nixtieq nieħdok lura għal Ottubru tal-2000. Dik il-ġurnata kien l-ewwel darba li għamilna tista' tkun int flimkien. Minn dak iż-żmien law kemm inti u kemm aħna minna passi kbar. Ira nħossuha kienet tagħna aħna. Kienet xi ħaġa tagħna. U ħassejna li ridna nagħmlu xi ħaġa kbira. U naħseb dik il-ġurnata konna preparajna rranġajna ma' wieħed mill-sponsors li natuha sorpriża u intuha karozza. U tista' tkun int magħruf li laqqa lin-nies spiċċa laqqa lil-lira ma' oħta Liża. U meta ġiet lura jien niftakar li kelli 3 eżamijiet. Niftakar li kien hemm ħafna nies quddiem id-dar tagħna. Allura kelli nitlaq mid-dar u nipprova mmur nistudja għand il-ħabiba tiegħi. U bad kont intqajt magħha x'huma kienu ġibula karozza u kienet daret Malta u kont intqajt magħha fit-triq u bdejna ġifieri nagħlqu l xulxin isna boloħ nikbu. Aħna meta wasalna d-dar kien hemm iktar nies, ġifieri kellna aħna triq tagħna kienet imballata bin-nies, ġifieri jien biex dħalt id-dar kellhom jolluni wkoll kont żgħira. Imma kellhom jerfawni nies biex jidħalluni ġewwa kulħadd fin-nofs. Inna nnu ta' Ira, minn fejn sar jaf li Ira marret daqshekk tajjeb fil-Eurovision. Għattala l-mara tala jinsammura, li zattala ġikassa. Biex tiġi għattala ħjar naħseb naqra bjeni. Uħriġtu x'kien tlat. Minn fejn għodu għana, minn fejn sagra korra. Nasal balluta, semmek waqaft bit-traffiku. Xornijiet, papiek. Minn fejn ġabu dak li tratti jien marwaġ naf. Minn fejn dal-posters ek ta' Ira u sejru xornijiet u da. Jien kont emozjonat ma' dik ta' tissa sew wasalt sa balluta. Rridem mura paċi fil-tafit fil-għaxija kif biex titla sa x'nitla semmek. Għamilt sa ġessija ta' bella rġajt lura. Sa ġimgħa wara, in-nies jibqgħu ġejjin id-dar ta' Ira jifirħula. Nies minn kullum kien. Fjuri kellna fjuri d-dar, ma kellix iktar vażuni fiex inqedhom fil-bramel ġol bitħa. Interna ġifieri. Kienet strain fuqna. Ta' sena Ira tiġa tibda tħoss il-mużika. Meta kienet tkun breastfeeding, il-mara Margaret kienet tkun qed tara television speċi ta' tintefa' u treddaħħa
U dak kien hemm reklam. U dak kellu jisu tune, tune insomma tagħhom. Insejt kif kien. U kienet titlaq kollox u tqum hekk. Imma tqum fuq biex tismaw tara dal-reklam. Jisu minn dejjem kienet imħajra l-mużika hekk, kien dejjem fija naħseb. Carried away like a my cellar. Fit-tfulita, Ira tkompli tikber mal-mużika u mal-ispettaklu. Dejjem ġifieri qudiem il-kamera għax il-papa kien minn dejjem meta konna żgħar jiffilmja hekk. U dejjem qudiem tipprova tagħmel xi play u hekk u jiena dejjem behind the scenes inkun. Il-palko l-affarijiet hekk u anke l-iskola niftakara dejjem kien ikollha leading roles u hekk. Għaxi persi kienet kanta u tħobb tirrexta wkoll dejjem kien ikollha parti tajba. Mill-ħitan tad-dar u mill-palk tal-iskola, Ira tibda l-passi tagħha ma' kantanti stabbiliti. Il-famuża maratona tal-BJs u kont nara l-Ira Losko kien daqsxejn ta' tfajla żgħira tiġi u tkanta minn dejjem kienet tħobb il-mużika rock. Mal-ewwel ngħid li kellha talent speċjali, kienet differenti minn Maltin l-oħra kantanti. Hallelujah, hallelujah. Sena 2000. Il-producer sa tista' tkun int għadhom ma jafux lil min se jpoġġu kantant jew kantanta li tidher fil-programm kull ġimgħa. Jekk ma tridu l-ħadd minn kull min semmejtilkom għax arga mill ngħidilkom nies, naf tifla imma da żejra din ħadd ma jafa jiġifieri żgur mhix established. L-għażla taqa' fuq Ira Losko. Għalissa nħallu f'dejn Frank u Ira għal kanzunet oħra. It's only words. Ma konniex daqshekk ċerti mednejja ħanaraw min din. U konna morna d-dar tagħha minn appuntament morna d-dar tagħha il-papa tiegħi Frank u jiena biex niltaqgħu magħha. U wara like nofsija sija konnedna Ira's the one għalinax. We clicked on very well u naħseb ukoll it-karattru ta' minja fil-Frank u l-karattru tira wkoll rajnjom li veru klikjaw. Niftakar li l-ħadd tagħha kien jibda kmieni ħafna għax kienet dak il-programm kien jibda filgħodu. U kienet tqum xil-5, ġifieri s-sibtijiet ma tantx kienet toħroġ. Biex tqum kmieni għal tista' tkun int, Ira tibqa' d-dar is-sibtijiet fil-għaxija. Imma meta marret il-Eurovision fl-Estonja, l-istorja kienet differenti. Kultant kien ikonna xi argument għax kienet tħobb tibqa' aktar tard fil-għaxija milli messaw, pereżempju kien ikonna l-rehearsal għadha fil-għodu jien kont ninkwieta xi naqra. Sena 2001. Festival tal-Kanzunetta Indipendenza. Ira Losko tirbaħ l-ewwel festival tagħha. Fl-istess festival tiġi wkoll it-tielet post bid-diska Hawn jien jekk tridni. Id-diska rebbieħa jisimha Fejn staħbejtli. Fejn staħbejtli, wiċċ ta' anġlu. Issib imtela kollu mra. Missiera wkoll kien jistaħbila meta ilha kienet xkejkna. Kont nilab ħafna magħhom jien anki hide and seek, kont pjaċir nilab magħhom. Kont nistaħbilhom ma jsibuni b'xejn dar. U ma kont insibhom millhom meta kienu żgħar. Kienu dejjem jistaħbew fl-istess post. Imma Ira issa bdiet tikber. U mbagħad niftakar kienet ippruvata l-Eurovision. Niftakar l-ewwel darba li kienet daħlet tal-Eurovision, jekk mhux sejra żball 13 il-kanzunetta x'naf li kellha nsibil ħafna outfits. U kellha il-ġimgħa u s-sibt. Allura kelli nsibilha l-outfits għall-ġimgħa u kelli nsibilha l-outfits għas-sibt. Fi-2001 kellha 4 songs fil-festival, waħda minnhom kienet tiegħi li marret ħafna tajjeb bija kien jisimha Spellbound, jiġifieri fil-fatt dik is-sena kienet waħda mill-songs favoriti. U fit-2002 mbagħad irbaħna l-Festival tal-Eurovision. Fl-ewwel post il-kanzunetta Seventh Wonder. Ira Losko, kompożitur Philip Vella, awtur Gerald James Bond. Seventh Wonder, Ira Losko. Il-kanzunetta li f'Mejju li ġej se tirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision Song Contest ġewwa l-Estonja. 7:05, he walks in his sight, giving me the eye, he lifts my spirit high. His passion burns and my love takes a turn. I'm
reborn and alive with his love to survive. Fl-Estonja ira taħseb ħafna f'żaqqa. Dak iż-żmien naf li kienet tikol immens, kont ngħid kemm tikol. M'għandix paċenzja tistenna li kelli isir, ġifieri. Tiġi mill-iskola trid tiekol dejjem tħobb żaqqa u tħobb tikol ma nafx istenna. Ira kienet taf is-sajjar. ħafna ma kienx is-sajjar għalija biss miskina, kienet tiġi għandi xi kultant u kienet is-sajjar għal kulħadd. Ġieli ġifieri t-sajra ta' affarijiet li vera kienu ħożiena. Tiekol kemm tiekol, ira jirnexxiela tidħol fil-libsa tal-Eurovision. Libsa li kienet fiċ-ċentru ta' kontroversja. Il-libsa tal-Eurovision jekk kienet skulla ta' saw, jiena tellajtilha saw, ma ġbitnix. Kella stil meta kantat, inkluż ta' kif kienet libsa, illi kien daqsxejn timeless, illi llum il-ġurnata narah illi għadu japplika wkoll u no one could have carried it better than her. Wara li ira konna libisnija hekk, il-mentalità bdiet tinbidel naqra kif għandhom jilbsu n-nies fuq il-palk. Waqt il-ira tila xem bżonn tkun Sawdi jekk ndaħlu dil-xisimma u nagħlquha saw mhux biżejjed. U provajnija u għalt li all right. Naħseb biex tikkuntenta lili. Dik il-libsa kienet magħmula minn lejs, mhux tipikament Malti, lejs partikolari. Bit-tajts minn taħt ovvjament kienet trasparenti ma stajtx nibes qalzit ta' taħt. Ok. B'dawk id-dettalji. Il-punt ta' omna. Konna l-Estonja, niftakar u jiena kollektjajta ħatta fidejja u nsejt. Kiena ġo basket żgħir u bqajt tilha biha fil-kamra tiegħi. Sempliċement insejt. U mbagħad ninżel wara xi siegħa u nara commotion sħiħa isfel. X'ġara, x'biċċa ġralhom għax tilfu l-libsa u ma jistgħux isibuha. Għattilhom le jiena naħseb tlajt biha fil-kamra ta' biżbal. Kienet għandi. Din ira meta kienet żgħira, qawwija u tomboy. Kienet boċċa. Dejjem tgħidli taf kemm kont speċi semmi l-kelma kera u ma nistax nara lil ira qatt kera jien għax x'kienet tomboy u xara qasir. Fl-iskola ira tesperjenza l-bullying. Meta kienet żgħira jien naħseb għax kellha xara qasir u kellha daqsxejn pissejjed. Dal-aħħar qed tagħmel ħafna kontra l-bullying. U d-dimmijiet ta' studenti ta' skola sekondarja. Fil-kunċert Music for Life, ira tibgħat messaġġ kontra l-bullying. Bdejt nipprova naħseb x'kienu dawk l-affarijiet li kienu jolqtuni meta kont l-iskola jiena. Kienet iddejjani ħafna u naħseb iddejja ħafna nies il-bullying. Probabbilment dak id-daqsxejn li kien hemm tal-bullying, but that gave her the strength to stand for herself. Aktarx li l-bullying influenza lil ira biex tiġġieled. L-aktar għal dawk fil-minoranza. Persuna namra ħafna tieħu stand. Jekk tgħidlek xi ħaġa u tagħmilha pubblikament. Kemm il-darba ħadet stands infatti fuq il-kaċċa, fuq l-immigranti, fuq l-annimali, u tgħid vera dak li tħoss u mhux se toqgħod tiddejja turi l-opinjoni tagħha biex tgħin il-minorities. Dwar l-immigranti, Claudio Baglioni stieden lil Ira Rosco biex tkanta miegħu. Ira tkanta miegħu fil-kunċert Oxa f'Lampedusa, anke meta s-sitwazzjoni hemmhekk kienet perikoluża. F'dan il-kunċert, Ira u Claudio Baglioni għajmu kuxjenza dwar l-immigrazzjoni. E con noi, e con me, insieme a Riccardo Cocciante e Gianni Morandi, in quell'occasione c'era una straordinaria cantante di lì. Viene da Malta, torna questa sera, Ira Rosco. Tu che sei diversa, almeno tu nell'universo, e non cambierai, dimmi che per sempre sarai sincero. Snin qabel Ira kantat ma' Claudio Baglioni, Margaret, Mira, kienet tiġa ltaqat miegħu. Ma' Claudio Baglioni jina naħdem mal-Air Malta u ntqajt miegħu Claudio Baglioni qabel ma kanta Majra. Tela fuq l-ajruplan bdejt ngħid dar-raġel fejn nafu x'imkien għax kienet filgħodu kmien il-flight u naħseb ma kienx at his best u kellimtu u tlabtu
autograf għalija. U kelli card ritratt tagħha bil-kiterra. U għatlu tista' tiktibi li hawnhekk, għalli di minni. Għatlu di tifla tiegħi, għatlu tħobb ħafna l-mużika wkoll. U kitbila tanti baċi, insomma, għajra. Mur għajdlu jiġifieri li bad kellu jerġa' jiġi u tkanta miegħu. Mill-ġrajja tal-bullying tiltaqgħu tkanta ma' Baljoni. U minn Boċċa u Tomboy Ira jirnexxilha tirbaħ Sexy Woman f'Xarabank. Fl-ewwel posta Sexy Woman 2003 għandna lil Ira u Justin ir-rebbieħa! Sexy Woman 2003! Ira Losko torqod barra triq bħala appoġġ lil YMCA. Tagħmel kunċerti b'Risputtinu Cares. Tkun ukoll waħda mill-personalitajiet li titkellem kontra l-moħqrija tal-annimali. Għaliex ħadd ma jrid jgħinni. U inti l-unika tama għalihom. U int l-unika tama għalihom. U int l-unika tama għalihom. Temmen fil-kawża ħafna u tħobbhom l-annimali u ma tiflaħx għall-krudeltà. Ira Losko tibdel id-dera tagħha. F'kull kunċert, f'kull okkażjoni, f'kull ritratt. Jiena naħseb li tifla propja deep down grazzjuża. Jiġifieri u piti llum qed tipprova tagħmel image li mhix ta' grazzjuża kif propja hi. Qed jilagħbu bl-image tagħha bil-ħwejjeġ li qed tilbes, bid-direzzjoni li qed jitfawha fuqha biex ikollha xi ħaġa differenti. Għalkemm tantu kattiv l-industrija tal-arti ta' mużika suq tantu kattiv illi qed bħal karozza pereżempju kull 6 xhur 5 joħroġ mudell ġdid. Naħseb nitfarraqdu bħalissa. X'ġej. Ġbitti kif kienet libsa jena? Għantix dubju. Speċi? Libsa? Jiena meta nara l-lira ma narax il-lira ira tal-Eurovision, meta nara l-lira nara artista, nara kantanta, nara mużiċista brava illi żviluppat mhux biss fil-karriera tagħha bħala kantanta imma anka bħala persuna. Kapitlu inala hemm kapitlu ieħor. Ftit jiem wara l-Eurovision, Howard Keith, illum il-manager ta' Ira, jikkuntattja lil Ira Losko. U allura rajt viżjoni oltre minn dak 3 minuti li għamlet fuq dak l-stage. U der li kelli nikkontattja. Sentej wara Ira toħroġ l-ewwel album tagħha, Someone Else. Ira tikteb is-songs tal-album kif kienet tagħmel meta kienet parti mill-band Tiara. Kella biss 15-il sena. Il-band li rebħet il-Best Band Award fl-2001 fil-programm Red. Kelli l-pjaċir nara qabel fil-band li kienet iddoq fihom bħal Tiara li kien ġanru kompletament differenti milli kienu jafu għal-Maltina li qassa dak iż-żmien. Ironikament, kien il-Eurovision li laqqa lil Howard ma' Ira u kien l-istess Howard li biet lil-Ira mill-Eurovision. Kienet laqtitni b'xi ħaġa li kellha fajnejha Ira li hija jinsejħilha star quality. Alla ħares kwati pa' marbut mal-Eurovision biss. Kien l-iktar pass importanti biss għax ir-riżultat li kisbet fil-Eurovision għena biex kun jafu min Ira Losko. Bil-fors ikollok twarbu daqsxejn dak il-festival, però jiena ħafna drabi lil-Ira kont nisma' anke jintervistawha fil-fatt. Terġa' tidħol fil-festival u kienet tgħidilhom never say never. Jiġifieri żgur li l-festival qatt ma nsietu Ira Losko, żgur. Never say never huwa wkoll il-motto ta' Ira. Meta tiġi mistoqsija jekk ix lesta li tippoża rwiena, Ira Losko tuża l-istil never say never. U tqum kontroversja sħiħa. Would you ever pose completely naked? Dalwaqt naraw x'jaħsbu l-familjari u l-ħbieb u l-fans ta' Ira li kieku Ira kellha tippoża rwiena. Dalwaqt naraw li l-fan li pinġit tatu ta' Ira fuq zaqqa.
Dalwaqt naraw il-bidla li Annabel Vassallo għamlet fira. U għaliex Mira ħasset il-bżonn li Ira titkellem ma' Annabel. Imma qabel nifqu, naraw ftit kif Ira Losko jirnexxila tikkonvinċi tfajla iddaħħal lampuka minn ġolmis u toħroġha mill-qalziet. Tixtieq terbaħ mit-lira? Mela, l-ewwel ma trid tagħmel issib kompliċi, dik il-kompliċi tiegħek. Issa trid iddaħħal il-ħuta minn ġoron, toħroġha minn ġol qalza, ittija l-kompliċi tiegħek iddaħħalha minn ġol qalza toħroġha minn lon. Ja, iva. Tlaqna. Il-biografija ta' Ira Losko tkompli dalwaqt. Kważi 200 kantant minn madwar id-dinja kantaw id-diska tal-Beatles All You Need Is Love fl-istess ħin mal-pajjiżi rispettivi tagħhom bilan li nġabru fondi favur ir-riċerka dwar l-AIDS. Hello everybody, this is Malta. Ira għanda wej ma tfal, ħafna. Min jina l-onet bħala persuna jiġifieri apparti li meta jarawa huma bħala tfal iħarsu leja hekk with wide open eyes u speċi. L-istess għanda intenzjoni u interess ġenwin fit-tfal. Illum ma nisimawx l-Ira Losko tkanta Seventh Wonder. Sħaba stess jaqbdu magħha fuq hekk. Aħna nitqgħu ħafna fuq Seventh Wonder meta niltaqgħu u ġili jaqbadna xi abtit jew nismawha fil-background x'imkien. Hekk noqogħdu naqbdu ħafna magħha. Ira through the years dejjem evolviet. Ma fimx għalfejn ma kantatix iktar, però dik hija deċiżjoni tagħha. Ira dejjem, she likes to move forward. Dejjem ħatara xa tivvinta, dejjem ħatara xa tagħmel għada, dejjem ħatara x'inhu l-album li jmiss, il-ksib li jmiss, il-photoshoot li jmiss. Andrea, ħabiba kbira ta' Ira, tiżvela li minkejja kollox Ira ġieli kantat Seventh Wonder. Tajt Howard jaf b'din l-istorja. Spiċċajna ġo każin ir-Rabat. U dan nisbdew doqqu la Seventh Wonder. U xi ħaġa nikluha għax nafu kemm tibda tistħi u spiċċat kantata. Dakinhar, ġifieri anke jiena bqajt tipo mbelħa, però dakinhar meta kantat Seventh Wonder vera ħadet pjaċir tkanta u n-nies ovvjament ma kinux qed jistennew għal anqas. Ira rebħet ukoll kull tip ta' award. Noddu 17 l-award mill-2001 sal-2010. Ira Losko! Ira Losko! Fost oħrajn, Ira rebħet Best Solo Act Award, Best Song għal 3 darbiet, Best Image għal 4 darbiet, Best Artist għal 4 darbiet, Best Single, darbtejn Best Album għal sentej konsekuttivi, Best Newcomer, Best Maltese Export Award. Iżda l-akbar rebħa tagħha kienet fl-2006, meta kaxkret l-awards kollha bid-diska Driving One of Your Cars. Ira Losko! One, two, three, four! So you go high above autumn clouds. Kien hemm min ikkummenta li d-diska Driving One of Your Cars kienet ħarġita artista mill-Iżvezja qabel Ira. Iżda l-fatti huma differenti. Kif jispjega il-manager ta' Ira? Il-publishing company Merlin li kien jieħdu ssieb artisti kbar, ġifieri Kylie Minogue, Madonna, Britney Spears, ġifieri. Kienu stednuna biex immorru Sweden u proponewna this song partikolari.
Għallunna l-istorja tagħha din għallunna nisma' dinha kienet ħiġġa Sweden, però għax intom qegħdin taħdmu fil-market tal-Ġermanja, dinha qatt ma metħos fil-Ġermanja u nemmlu li tistgħu tagħmlu aħjar dis-song. Jienu ira ħares ngħid xulxin għadna din hija waħda minn daw is-songs li tista' tilbisha mod partikolari u tagħmilha tagħha u tagħmilha aħjar. U bl-istess mod, artista kbira ġol l-Istati Uniti għamlet l-istess ħaġa fuq diska ta' ira. Din miħat ħlif Kelly Clarkson li rebħet l-American Pop Idol fejn użat parti mid-diska ta' ira bl-isem Oh-Oh. Insar ftehim bejn il-publishers u l-manager tal-artisti fejn bl-istess mod ira tat il-permess biex tibdilha kif trid. U anke l-preżentatriċi popolari Michelle Hunziker ħarġet 3 cover versions tad diski ta' ira Losko, Love Me or Hate Me, Someone Else u Get Out. Il-kanzunetta Get Out oriġinarjament kien isimha Get Off the Wall u kienet ġiet it-tieni bħala soundtrack tal-film ta' Spider-Man 2. Imma niġu lura għad-diska Driving One of Your Cars. Tgħidin id-diska hija biografija għalira, nisimgħu l-esperjenza ta' min rikeb il-karozza magħha. Niftakar ma nafx fejn kellna morru flimkien u kull ma niftakar dan it-trak ġej fuqna u hija de taf kif għaddiet minn mija u jiena rajt ħajti għadditek minn qoddim ħajti u jisa xejn mhux xejn ġifieri u jiena għamiltilha hija tilha taf li kważi mitna. Ajva rajt għalti mal-qawaridu lastu. Ma tantx taf is-suq, kull fejn tmur dejjem tifqa' karozza jew xi daqqalaw, jew xi daqqalem, jew xi puncher. Dejjem qed niftakar għalira jiena. Mhux problema tagħha, problema minn tagħha liċenzja. Dan huwa Luke, wieħed mill-boyfriends li kellha ira. It-tieni girlfriend tiegħi ma naħseb l-iktar waħda dak iż-żmien u li ikollna domna tallimt ħafna minnha, dejjem kienet ikbar minni. Dejjem uritni x'inhu tajjeb x'inhu ħażin fil-ħajja taf kif. Boyfriends dejjem indaħlilha f'moħħha li ma jkollix xi wieħed joqgħod isu jissikka ħafna x'dik il-ħaġa ddejjaqni. Nara pereżempju mhux ħadd ngħidha isma' da x'inhu? Ira tara minn barra seksi sabiħa, tider fuq tagħha, tider ċiki, tider minn kollox, fimt li ma taħsibx kemmi lejali f'relazzjoni, fimt, ġifieri xi ħaġa vera tikkumplementa il-karattru sabiħ li għandha li tkun lejali f'relazzjoni. Allura xi kultant kienet pereżempju kantaw, kienet tiġi għandi, qatt ma kienet tara film, kienet tagħmel 5 minuti mill-film, forsi 10 minuti u torqod. Dik kienet forsi difett li kienet tġennini għax wara ġurnata xogħol tkun isek tittoqgħod magħha u tgħid kelma imma wara 2 minutes 5 minutes torqod kienet li ma tiex tort. Ira kellha wkoll offerti minn barra minn Malta. Qed nitkellem fuq nies professjonali fil-dinja fix-xena tal-mużika jew tal-films, atturi famużi, Taljani, Amerikani, nies fir-radio, Ingilterra, nies f'kumpaniji tad-diski, miżerjament erba'. Ħansemmi wieħed minnhom x'għati eżempju partikolari, pereżempju Bob Geldof, wara li kellha l-kunċert u wara li marret id-dar tiegħu wkoll Ingilterra kien sidinha. Tibda tinnota li għandu intenzjonijiet ukoll oħrajn. U faċli. Tajt inti, jekk tilab dik il-logħba tajt tara, ma issa nagħmel fast forward il-karriera tiegħi u minn hawn qiegħed hemm hemmhekk. M'għandek ċans tagħmel ngħidha. Mhix ħataqa' daqshekk faċilment għal affarijiet. Dak li tagħmlu għax kont tridu u jekk ma tiffansjax il dak ta' qudiema m'għandek ċans. Dik ir-realtà. Jiġifieri ma tantx bniedma li se tikkonvinċiha faċilment.
ġuvni jrid jipprepara l-klim kif suppost biex jattira lil-lira. Ira, ovvjament, kuħat jaf minni. Is-subien jaddu la ċertu kommenti li mux ħajajdu l-tfajl oħra. Per eżempju, intaqa ma xaħat, għalli la kem tipo qed inħossni ferħan, issa l-ewwel ħaġa li ħanagħmel ħanajt l-ommi. Dik hija xi ħaġa li ovvjament Ira comes back u aħna nitqu fuqha. Imma Ira għad tiżżewweġ u jkollha familja. Dak li jkun jissejbni familja ta' 20 sena ullhom il-ġurnata. Sagrifiċċji għamlithom Ira, u għamlithom raġuni waħda, għall-karriera tagħha. Aħna n-nisa għandna żvantaġġ narana għall-karriera. Għandna l-biological clock jibda jtektek, jibda d-dej, u żmien ma tistax toqgħod ħalli jekk tit-familja ma tistax toqgħod ħalli ħafna żmien għaddej, dejjem toġġi l-karriera l-ewwel. Importanti, naħseb jiena. Infakkara fija kultant jiena. Imma kif tħobb tajt Ira, il-futur ħadd ma jista' jkun jaf x'ġej. Għandi ħafna rispett għalija, jien naħseb għandha rispett għalija wkoll u għadni nħobba iva. Sakemm forsi jasal il-mument tat-tix tagħha, Ira tħobb tkanta u tagħmel il-praspar fit-tiġijiet ta' sħaba. Semmi x'tiġijiet għax magħrufin tal-li niftħu sfin jiena u Ira. Mill-ewwel jiġifier ma li għattila Ira titkantali speċi. Mela, żgur. You and I must make a pact. Ira ma tkantax biss f'mumenti ta' divertiment. Meta mitziewa kienet kantatlu fil-qudjes għax kien jħobba u kien jħobba ħafna da. U vera meċċonatni. Baħt kanta salaħħa hekk u da. Ftit wara l-funeral ta' Tziju, Ira kienet xogħol. Darba kellha l-launch tal-Unplugged album tagħha ġo klabb renominat kbir Malta, kien hemm xi 2500 ruħ. Però waqt is-soundcheck Ira tkanta song partikolari, love song minn għalija, u nfaqat tikfi waqt is-soundcheck fuq l-stage. Ġri qegħdin aħna, jien, il-band, it-tim tagħna. U aħna nħarsu li xulxin ġara, ovvjament, mort ikellem għandna naqas u xej, funtaqa ġuri. Ovvjament, kienet għadu kif mitilla mit-tijuwa. Il-vuċi ta' Ira tkanta wkoll għal Annabel. She was a real inspiration to a lot of people. I mention her all the time. She was such a great person, and upon meeting her first time round, it was so impressive how much she really got to the heart of you, and I will always remember her, and I guess a lot of you will always remember her too. And this song was written much before I met Annabel, but it really fits. It's really her song. This one's called Waking Up to the Light. F'kull kunċert, Ira tiddedika Waking Up to the Light lil Annabel Vassalli. Meta kellimta fuq il-flight, għamlet li ħafna kuraġġ. Għax fil-ħajja jkun hemm ħafna tlajja u nżul. U naħseb li l-nżul ta' ħafna minna mhumiex daqshekk inżul, daqs kemm kienu tagħha, però hi dejjem rathom bħala tlajja. Annabel kienet fuq il-flight miegħi meta jien laqajthom flimkien lila u l-Lira. Annabel kienet birqeda f'sit, Ira kienet fieħor. U mort fuq għattila Annabel, għattila rajt il-ktib tijak u vera sabiħ. U għalt li, il-marra li kienet id-dajja, għalt li inti l-mama tiru. Għattila u Ira għeda fuq il-flajt, għattila ħana jdila ħatiġi ħdejk u Annabel għalt li, le, toqgħod li toqgħodx id-dejjaqa. Għattila d-dejjaqa, għattila Annabel, għattila Ira għandha bżonn titkellem ma' xi ħadd bħalek. Għax dak iż-żmien kienet isa naħseb għaddejja minn fażi Ira. Jisni qed nara hekk, forsi jiġu ħafna kuntlarju u l-ħajja tibda tara u kellha bżonn tintaqa' ma' xi ħadd li minkejja li l-ħajja kienet ġejja kuntlarju ħafna, xorta kienet pożittiva ħafna li Annabel. Naħseb meta tkellmet magħha Ira ndunat li tara dil-mara b'daw il-problemi kbar u xorta qed tikkumbattila l-ħajja. Fimt? Not giving up. Naħseb beħe, kelmita. Kolli ngħid jiena li switila ħafna ta' ġid il-laqa li għamlet magħha.
meta l-taqat miegħi speċi ta' kienet għazbis tatni ċans ngħidilha illa nice to meet you speċi ta' inkellem madwara, tibda tgħidlek kemm tħobbok u kemm tammirak u fimt kienet trade vera sabiħa li naħseb li ħafna nies ħajjitalmu ħafna minnha. Fil-ħajja ta' Ira kien hemm Annabel oħra. Kien hemm waħda oħra u kombinazzjoni jidher li Annabel ukoll kien jisimha tifla żgħira li kienet tmur tarhom. Ira marret kemm il-darba il-Wonderland, kien hemm ners ħabib. Ġieli għajdi ċempilla jdi Ira naqra saw u tmur u tara tfal hemmhekk ma jifilħux. U kienet meta oħra wkoll ta' xi 7. Jiġifieri dawn l-affarijiet ratu u Steve kien hemm tifel ieħor ukoll kienet intaqgħet miegħu. Msikken they don't all make it. Is-saħħa ta' tfal għal-Ira hija importanti. Imma xi kultant hi tinsa saħħitha. Konna qegħdin fil-Beer Festival u Ira kienet ma tiflaħx sew u kellha vuċi kella s-sola u ma setax bil-kem kella vuċi, ġifieri u kella tkanta live, għamlet l-ewwel żewġ songs u ġifieri n-nies indunajt illi kull min kien qiegħed hemm kienu n-nies kienu l-fans tagħha, literalment ġifieri ġew apposta liha u imbikma ma setax tkompli, vera mbikma, jiġifieri ħassitha ħafna. Ma tiflax titkellem bejn songa oħra u komplet għaddej u tara tistragilja sal-inqas nota ġifieri. Unfaqat tiktu fuq l-stage, ġifieri tikri ġifieri tara dmuħ majnija. Mal-liħuta jidħlu d-dar, Ira toħroġ. In-nannu rari jsiba d-dar u dejjem jistaqsi għaliha u jgħidulu li dejjem tkun rehearsals minn filgħodu sa tard bil-lejl. U meta jinżerta, itiha dejjem l-istess parir. Isma' uħsib saħtek tal-ewwel għax għandek talent u m'għandek saħħa m'għandek xejn. Imma minkejja li Ira jkollha ħafna x'tagħmel, Ira dejjem issib ħin iċċempel lin-nannu u l-rabata. Jiena dik li tgħidli, nan kif int rajt dik għalija biżejjed tgħadni l-isbaħ top 10 naw kif tgħid l-isbaħ ħitt. Dakinhar tal-Beer Festival Ira tieqaf tkanta. Imma xorta niżlet tkellem lill-fans tagħha u tiffirma l-autographs. Tiskuża ruħha li ma setax tkompli. For me, Ira shows to all the fans that she's a caring person, that she's not just a singer and just to see her on the stage. She really cares for the people and individuals. Il-fans ta' Ira itellaw iżjed minn 450 video fil-YouTube. Videos li inkludu il-lirika tal-kanzunetti. Kien hemm min saħansitra għamel cartoons tal-kunċerti tagħha. Fans li ħolqu iżjed minn 15,000 Facebook accounts dedikati għal Ira u mill-inqas 20 website wara. Fans li jmorru għal kunċerti tagħha u li jafu s-songs ta' Ira bl-amment. Waħda minnhom hija Mandy. My first email address is Mandy the Ira fan. That's the only thing that popped in my head because that's what I am. I am Mandy the Ira fan. And I'm proud of that. Mhux l-ewwel darba li xi fans ta' Ira jagħmlu tatu tagħha. Monika, per eżempju, tagħmel tatu ta' Ira fuq ġembea. Bħala persuna nħobb it-tatus u nħobb l-Ira. Ġiet xi ħaġa flimkien. Ira taf li neżisti. Ira jekk inkellem ma tkellimni. Qatt ma rajt. Fans lejali u jsegwa b'mod intensiv daqs kemm rajt ta' Ira. U kull persuna li waqafa, she is nice to them. She is nice. Għattila inti jek dejjem. Għatli jiva ta' għatli ma għatli da l-publiku tijaj għatli u jien għandi dmille jaw. Il-kanzunetta favorita ta' waħda mill-fans ta' Ira hija Love Me or Hate Me. Love me or hate me. Because for me, being a gay person, those lyrics in the song, love me or hate me, you either take me for who I am or don't talk to me at all. Ħobba u boda l-Ira dak li għandha tajdu. Bħal meta qalet li ma tiddejja xejn jekk ikollha tippoża rwiena. Would you ever pose completely naked? Probably.
Yeah, I don't say no. I wouldn't say no because I don't know what I'm going to do tomorrow or next year or whatever. Il-kummenti tan-nies dwar l-istqarrija ta' Ira kienu mħalta. Kien hemm saħansitra ġudika lil Ira bħala eżempju ħażin għat-teenagers li lil Ira jarawha bħala l-idolu tagħhom. Jien min jien biex niġġudikali. Tajnija il-valuri u nimmaġina li meta tiġi azzjoni tajt li. Jiena naħseb li taf li aħna ma toġobniex dil ħaġa u naħseb li jekk tiġi għalija tiftakar li aħna ma toġobniex dil ħaġa. Nispera. I respect Ira as a person and I wouldn't want to see anything that I shouldn't see. Jekk tagħmilha għal xi kawża ġusta li tinża, apparti li nissapportiha nittama li tkun għall-annimali kawża ġusta oħra. Naf li Ira mhix se tilbes fer, allura tagħmilha għal xi ħaġa hekk. Tara, l-ewwel x'tip x'magażinu. Jekk pereżempju jkun Vogue ngħidla definitely. Fimt? Ġifieri xi ħaġa jekk x'tip ta' ritratti huma x'hemm ritratti u hemm ritratti. Kemm ħajħallsuha? Qatt ma qalet li ħatamela, qalet qatt ma nistax ngħid xa jsir u qaletha b'kuntest partikolari, niftakar li semmili. Niftakar darba konna mixin Berlin u kien hemm promozzjoni fuq il-breast cancer awareness. Nisa famużi minn awlaw Arwinin Huta jippromotjaw il-breast cancer awareness. Li xokkanti, fis-sens, ħatares darba darbtejn tlieta, ovvjament. Imma l-messaġġ wasluh. Ira Losko taħdem fid-dram ta' Santa Rita. Taħdem il-parti ta' Santa Rita. Hawnhekk ma nqalgħu l-ebda kontroversi, ovvjament. Il-parti tal-Eremit ma kienx parti kbira ħafna, imma kienet parti ħelwa milli tikkomplementa wkoll il-parti li kellha Ira li kienet ovvjament Santa Rita ma kienet żgħira. Qed tifhem? Parti li xarqitilha immens, tittira libsa ta' soru wkoll. Dalwaqt se naraw iċ-ċajta li jagħmel rejka lejha lil Ira Losko. Se naraw ukoll kif tirreaġixxi Ira ma' nies li ħaresjawha. Is-suċċessi ta' Ira barra minn Malta u fl-Isle of MTV. X'se jkun il-futur ta' Ira dalwaqt. Imma qabel ma nifqu nisimgħu l-istorja dwar Gianni Morandi u Ira Losko. Ta' biex tagħmel dejjem ikun hemm xi ħaġa li tmur oltre over and above, mhux biss proset tagħmel dan, le, tħalli xi ħaġa warajha partikolari. Ma nisej qatt il-mument partikolari ta' Gianni Morandi. U Baljoni meta kienet l-MCC qed tagħmel il-prova tagħha ta' song u dak il-ħin qalet qed aħna nippruvaw dis-song l-anniversary ta' kantanta kbira Taljana. U Gianni Morandi kien jitkellem ma' min kien jibda waħda darek mar qudiem il-pjadu għalila sono stupito, wow, f'sens. U beda jitkellem kważi ħallija tagħmel il-prova ġifieri. Minkejja li Gianni Morandi ma ħallix lil Ira tagħmel il-prova, Ira xorta waħda emozzjonat lill-udjenza. Vera kont ħassejtni proud niftakar x'kont mart nara kienet kantat dik il-kanzunetta flimkien miegħu vera kienet kantata tajjeb. U anki bħala ssil vera jixirqilha naħseb ukoll. U taf tkanta bit-Taljan. Le vera kont ħassejtni proud dakinhar. Il-biografija ta' Ira Losko tkompli dalwaqt. Ma waħda minn dawn Ira Losko. Tobba tkun prevedibbli u forsi ċikultanti x-xokkja li mhix tagħha. Ma tħossix ristretta li qed taqaf parametri partikolari. Kella okkażjoniet meta kienet kantat pereżempju jinnaf konċertu di Natale, kien fuq ir-rajdue, bl-orkestra hekk, kienet libset sud bajda, adattata all'occasione. Conosciuto un'artista maltese straordinaria, le ho chiesto se le andava di cantare con me un brano di Chris Rea, Driving Home for Christmas. Ira Losko. Il-mużika u l-leħen mhumiex biżejjed fl-industrija ta' Ira. Imma jgħidli xibqa' ġo fik inti meta pereżempju tmur tagħmel audition,
jgħidulek you have the voice that we are looking for, but unfortunately you're too short. Ħejli xibqa ġo fik. Dawn huma affarijiet li bada tara slehom jidhru faċli. Fil-ħelta mhumiex faċli. Mhuma faċli xejn affattu. U meta għandna nitkellmu ma' artisti oħrajn li jkunu hemmhekk headlining. Jgħidu imma intom kif nirexilkom, kif qegħdin illum fl-aspecie, kif ma nafux minn intom u kif edawek dell-artista. L-ewwel kellha xara Candela dak il-ħabta hekk 2002. U issa xara daqqa kun roża u aħmar, mbagħad kellu lights blu. Meta kienet ma' Tjara, l-istil kien simili ta' dak li għandha issa wkoll kien rock alternative imma xorta issa naħseb along those lines. Mil-band Tjara l-qoddim Ira Losko daqqet ma' diversi mużiċisti. Fost l-oħrajn Dien Sacco, Ivanu Peter Borch, Steve Muscat u Alex Malija. Meta nkunu bħala band, Ira minn dejjem ta' dejjem tagħti l-importanza lill-band. Ma tbatix minn egos, aħna kulħadd equal, speċi ta' kulħadd jagħti semu 100 or over 100%. Ma tafx tiftaħar u għandha biex bis-serjetà. Iltqajna ma' Ethan Hawke. Il-Ira jien introduċejta bħal Ira our rockstar. She is our rockstar. U alla have you sang in concerts u hekk? Yes. U tibaqgħet hemm, yes. Dak nispjegalu kemm kellha concerts kbar u hekk. U titħaqa, però ma mhux se tiddefess li tajt imini u x'inhi u talent tagħha. Kunċerti kbar bħal Isle of MTV, it-tours ma' Max Gaze u kunċerti oħrajn, Ira dare ġo 17 il-pajjiż differenti, fossom l-ex Jugoslavja, Praga u Berlin. Fil-kunċert ta' Berlin, Ira tkanta quddiem 70,000 ruħ. Ovvjament ġibra spura minn Ira ma tonqos. Kodna Berlin fil-dressing room u Ira qed toħu settori nara dana ix-shower u qed tafas ix-shower bidejja u ħirex l-ilma u titħaq biex nagħdu l-ritratt magħha. Mhux qed tirrealizza li dara qed jafas fuq il-fum ta' shower u milli ngħidlek shower niżla fuqha u għasra. Dan qabel il-performance, ġifieri. Ira hija verament accident prone. Ira tidħol fil-praspar u jekk ma tidħol xi idaħluha. Kon qegħdin Tunizja, il-famus reality ta' Xara Bank ma' 12 personalità u Rej Kalleja kienu wieħed mill-personalitajiet u konna qed nieklu kienu qed jieklu u l-ikla tal-ofsinhar u kienet ppjanata biex għadna lir-Rej Kalleja jednilu issa ara kif ħadd tagħmel u waqt l-ikla qabad diskussjoni waqbad kemm jista' jkun ma' Ira. Għax kif ħadd tagħmel u tittaqbad magħha ħafna li kemm jista' jkun nġallu tibki. Rej Kalleja qabad ma' Ira biex jiċċajta magħha. Imma hawn nies ukoll li jaqbdu ma' Ira b'mod ieħor. Kun hemm xi individwu li jiġi viċin tagħha u jipprova jersa aktar viċin mis-soltu u ifhem tipprova tieħdu bil-kelma tajba. Imma l-biċċa l-kbira tan-nies li l-Ira jħobbuha b'mod ġenwin u jafu sa fejn għandhom jaslu. Sissa kull meta tlajna fuq l-stage, speċjalment lila, nista' ngħidlek il-nies iħobbuha ħafna. Anka l-preżenza tagħha fuq l-istage hija biżejjed biex iġġennen post. Jekk Ira Losko titla' fuq l-istage u ma tkantax diġà qed tagħmel show, aħseb wara meta tibda tkanta. Ġifieri kull meta tkun fuq l-istage, jew nkunu fuq l-istage flimkien dejjem kellna il-full support u r-rispett tan-nies. Ira Losko fil-futur. Malta hija żgħira wisq għaliha. Qatt ma nista' ngħid li kien hemm kantanti jew kantanta jew grupp illi n-nies baqgħu daqshekk jew baqgħet popolari daqshekk man-nies għal tant snin wara xulxin. I would be very upset if she had to go to another country. Ovvjament ħan immissja u hekk tmur s-sifar għal tul ta' żmien, però jkun hemm iktar kwiet id-dar żgur mingħajrha. Dejja kieku mingħajrha. This is my life. Nothing's bad. Ġiena meta nara artist li għadu għaddej għatem il-request minn barra minn Malta u jibqa' jiżabixxi u nibqa' jkollna diski tagħna tal-artisti tagħna f'kuntest internazzjonali, jiena nħossni sodisfatt u kuntent. Taħdem ħafna u nixtieq li ternexxi. They take that away and they watch me fall
mill-kappella tas Sacred Heart għal maratona tal-BJs. Min tfajla ta' tista' tkun int għal palk ta' fejn staħbejtli. Min żagħżugħa tal-Eurovision għal ġieħ ir-Repubblika. Min rebellioni tal-I Love MTV għall-eleganza ta' Claudio Baglioni u l-fiduċja ta' Max Gazet. 6 albums, ktieb ta' 400 paġna, film dwar il-karriera tagħha, 17 single li kienu l-ogħla fil-quċċata tal-klassifika. Titwielet fl-aħħar jum ta' Lulju 1981. Tfajla minn Taslima. It-tifla ta' Oliver u Margaret Losko. L-ewwel darba li kont rajt isimha fil-gazzetta kien fir-riżultati tal-pjano. Vera miktub żgħir għax ikun hemm dawk l-ismijiet kollha ta' tfal. U kien tan il-cutting Josie Coppini għax Josie ħabib tal-familja kien għal ħfirlu u kien tani dil-cutting tagħha. U fil-li qed tara isimha miktub daqshekk żgħir u mbagħad wasal iż-żmien tal-Eurovision u kun miktub ħafna ikbar. Dominata da noi l'Ira di Malta. I'll take a second of your time. You give me yours, I'll give you mine. I've no reasons to be here, not for you and not for anyone else. U hija qed li jekk issa kemm jiena nista' nibqa' nagħti dil-enerġija, sakemm jiena nħossni komda kif nidher jiena nibqa' dejjem.